Illum huwa jum il-votazzjoni, il-jum li fih kulħadd huwa mħeġġeġ sabiex jaqdi d-dmir tiegħu u joħroġ jivvota kemm għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Matul il-jum il-proċess tal-votazzjoni kien wieħed mexxej ħafna u fil-maġġoranza tal-postijiet ma derux kjuwijiet esaġerati jew nies jistennew għal ħin twil. Skont ċifri uffiċjali maħruġa mill-Kummissjoni Elettorali intqal illi s-satejn ta' wara nofsinhar il-persentaġġ ta' persuni li vvutaw għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kien ta' 42.6%. Il-Kummissjoni speċifikat li dan l-ammont jinkludi wkoll l-early voting u daw kollha li vvotaw matul din il-ġimgħa inkluż l-ACs u l-votazzjoni fl-istarijiet. Dan ifisser li għalkemm il-persentaġġ huwa 10 punti perċentwali ogħla minn 5 snin ilu, il-fatt li hemm inklużi n-numri tal-early voting ifisser li effettivament it-turnout tas-satej ta' wara nofsinhar jinsab fl-istess ilma tal-2019. Iċ-ċifri tal-Kummissjoni Elettorali juru wkoll li sas-satej ta' wara nofsinhar it-turnout għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali kien ta' 41.13% anke hawn fl-istess ilma ta' 5 snin ilu. Intant is-sibt filgħodu segwejna li rappreżentanti tal-partiti u tal-Kummissjoni jissiġillaw il-kaxxi fl-iskola tan-Naxxar li huwa wieħed mid-diversi postijiet tal-votazzjoni. Fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew il-poplu Malti se jeleġġi 6 membri parlamentari Ewropej. Ir-riżultat ta' din l-elezzjoni ikun magħruf għada fil-waqt li r-riżultat tal-Kunsilli joħroġ f'jiem differenti matul il-ġimgħa d-dieħla. Din hija l-ħames darba li l-poplu qed jintalab jivvota f'din l-elezzjoni għall-MEPs kemm Malta ilha stat membru tal-Unjoni Ewropea. U fil-każ tal-Kunsilli il-votanti jridu jeleġġu l-Kunsilli Lokali għal 5 snin li ġejjin. B'kollox iridu jiġu eletti 476 kunsillier biex jiffurmaw 68 kunsill lokali f'Malta u f'Għawdex. Interessanti l-fatt li f'lokalità waħda fl-Imdina il-votanti qed jagħmlu l-għażla tagħhom għall-Parlament Ewropew biss minħabba l-kunsillieri huma diġà magħrufa dan peress li kkontestaw 5 kandidati li huwa l-ammont ta' kunsillieri li jiffurmaw dan il-kunsill.